illum il-union sejħet direttiva ta' picketing hawnhekk fl-Astrakast Volebel għalli ma raġuni din tagħmlu dan. Mela, qegħdin nagħmlu dan fl-ewwel ta' Jannar aħna konna avżati li l-kumpanija kienet se tagħlaq il-bibien biex ma jidħlux il-ħaddiema, mhux li tagħlaq il-bibien imma li l-kumpanija għalqet. Kienet qed tagħmel dan minħabba li ma ħallsitx ir-renewal tal-insurance, it-third party insurance. Minn dakinhar law, mit-2 ta' Jannar il-ħaddiema xorta baqgħu jiġu għax-xogħol u dejjem sabu l-bibien magħluqin. Xorta baqgħu jirreġistraw li daħlu għax-xogħol, imma sadattant il-management minn dakinhar law għadu ma kellimna xejn fuq l-andament se jiġri u mhux se jiġri mill-ġob ta' dawn il-ħaddiema. Irrid inżid ukoll li dawn il-ħaddiema ħadu l-aħħar paga fit-tieni ġimgħa ta' Diċembru, jiġifieri fis-16 ta' Diċembru. Il-paga li kellha toħroġ fit-30 ta' Diċembru baqgħet ma ħarġitx, għadna qegħdin nistennowha, wasalna l-paga oħra li toħroġ nhar il-ġimgħa 18 ta' Jannar u s'issa qatt m'għandniex risposta jekk daw il-pagi se jitħallsu jew le. Għandna wkoll il-pagi tat-top management u tal-management ieħor li jitħallsu kull 4 ġimgħat, daw suppost ħallsu il-ġimgħa l-oħra 11 ta' Jannar u s'issa dawn il-pagi wkoll għadhom ma tħallsux. Ġifieri għandna ħaddiema hawnhekk li ilhom mill-inqas 4 ġimgħat ma jitħallsu il-pagi tagħhom. U forsi kemm ħaddu għaddejja din l-azzjoni? Din l-azzjoni ddum għaddejja sakemm ikolli risposta ħażin jew tajba tas se jiġri minn din il-fabbrika, il-futur ta' dawn il-ħaddiema u jitħallsu il-pagi u dak kollu li huwa intitolati għalihom dawn il-ħaddiema.